Il-segretarju parlamentari għazzaza il riċerka u l-innovazzjoni ki ta' soffarti tanti għabbar il-proġetti li sejkunu qed jibbenefikaw mill-Lemkas Research Fellowship Scheme 2024. Din l-iskema b'kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Negozji Zarumedi għanda lan li tofri aktar opportunitajiet li l-akademici u biex jihdu sem finizjattivi li jkompli jisakku r-riċerka u l-innovazzjoni f'pajizna favur soluzzjonijiet għal sfidi attuali u futuri. Għazzoppardi tenna gvern kompli jaħdem biex għamil في وقت مزوري فوري الزازاخ دن السنة مش بس وقت ندوك اللي تحبرو في الباجيت إما سهان سترا عملنا زيادة. فستم دان البروغرام تاري شركة mal-emkast fl mal-kamra tal-negozji zzar u medji fejrajna, sistejna, li permetz ta' fondi allokati a ricerka u l-innovazzjoni saru erba proġetti importanti li riguardaw il-tibdil fil-klima, l-użu responsabli ta' rizorsi, il-manifattura, l-smart manufacturing, kif ukoll proġetti interessanti fej il-futur digitali u lejajn. L-erba proġetti b b'sinerġija bejn l akademici u l-industrija se jkunu qed fuq oqsma ta' priorità bħal manifattura intelligenti, it teknoloġiji digitali tal-futur u sostenibilità ambientali. Dr. Tatjana Kirkob, deputat principal għal riċerka u l-innovazzjoni fl mkas stqarret li minn barra din l-iskema l-istituzzjoni edukattiva taħdem bisieħ biex tibqa tibni l-istrutturi li ħadmu r-riċerka. Din is sena bedaw kol xol fuq 12 il-proġett ġdid minn barra dawk li baqa għaddej mis-snin ta' qabel. Wieħed mill-proġetti li se jibbenefika mill-iskema u c 2 tech li jitratta r-riċiklaġġ tal-alka għal skop industrijali. Ir-riċerkatriċi Alexia Massa Gallucci spjegat kif dan il-proġett jista' joffri benefiċi ekoloġiki sinifikanti. L-inġinier David Ciberras mill-kumpanija Invent 3D li qed kollabora mal-proġett c 2 tech enfazizza l-importanza ta' dawn il-kollaborazzjonijiet għall-iżvilupp tal-industrija u tar-riċerka u innovazzjoni f'Malta.